Jiena kelli fidejja il-produzzjoni ma' riċerka u l-kitba hija l-iktar ħaġa importanti li ovvjament bis-saħħa ta' Giovanni Bonello u Jeremy De Bona u oħrajn illi sabuli id-dokumenti, għax mid-dokumenti tibda dejjem deb il-karta l-ewwel ikun hemm biċċa bil-Latini u bit-Taljan u mbagħad minna noħorġu l-istorja sħiħa u l-ħaġa tal-ħaġa kif jibdew ħarġu l-istejjer u stejjer veru strambi. Din kienet idea li kienet ħarġet waqt konverzazzjoni bejni u Alfred Camilleri żmien twililu u għadna Alfred Camilleri qal li hemm ħafna dokumenti li ta' min wieħed jużhom u għadna nużawhom b'dan il-mod veru kreattiv u differenti. Li għamilna u għali badna daw 13 l-event li ġraw fi żmien il-Kavallieri u bi scriptwriters u bedeat innovattivi aħna trasferejna kollox fuq film. Kull dokument għaddejnieh u għamilnieh film ta' 12 jew liżjed 14 minuta. U din hija mhux l-istorja prinċipali tal-Malta illi it-torok attakkaw lil Malta jew nkella ġew il-Franċiżi le, dawn huma l-istorja tan-nies tat-triq jew nkella xi ħadd illi qiegħed iħawwad xi ħaġa jew qed imur kontra l-liġi ovvjament ta' dak iż-żminijiet. Jew nkella wkoll it-taħwit li kien jiġri bejn il-Gran Mastru, l-Isqof u l-Inkwiżitur. Darba kellhom ġlieda minħabba tfajla murifima di. Dawna jitkellmu fuq spiji li ġew Malta, fuq negozjanti Siċiljani li kienu hawnhekk u qatlu lil xulxin għal flus. Il-format tagħhom huwa mod li dak li kunet jarahom jidħol fl-istorja għax ma ħallejniex biss hija dokumentazzjoni fejn xi ħadd qed jipprova kif ngħidu jillekċerja lil min qed jarah, imma indaħluh fl-istorja li ġrat dak iż-żmien. Aħna ma rridniex nagħmlu dokumentarji ma' dokudrama li hija differenti completely. Għandek l-atturi li qegħdin jagħtuk l-istorja ta' din il-biċċa kitba bil-Latin jew bit-Taljan, ovvjament mbagħad tkun maqluba għal-Malti, u minn hemmhekk naraw x'kien qiegħed jiġri fil-istorja iż-żgħira ngħidula aħna. Wara l-ewwel sensiela li net saret sentej ilu li biha naħseb il-qatna target audience kbir, irnexxielna inwasslu daw id-dokumenti li huma veritieri lill-poplu. Huwa xogħol li fih ħafna viżwal u fl-istess ħin huwa konċis fl-istorja iż-żgħira ta' Malta.